recreacional em Malta, em que eu tenho trabalhado, em vários outros países da União Europeia. Il-Konsulent Internazzjonali tal-Politika dwar id-droga Steve Ross faħħar liġi Maltija dwar l-użu responsabbli tal-kannabis u tfassil tagħha waqt li ddiskrivija bħala waħda eżemplari. Waqt li indirizza seminar fil-Brażil ftit tal-ġimgħat ilu u spjega li l-mudell ta' Malta huwa eżempju pożittiv ta' riforma fil-politika dwar id-droga imsejjes fuq id-drittijiet tal-bniedem u l-prinċipju ta' tnaqqis ta' ħsara, b'kuntrast ma' dak f'pajjiżi oħra li introduċew legalizzazzjoni relatata. Ross fl-ħarim attenda konferenza tal-Awtorità għall-użu responsabbli tal-kannabis dwar dekriminalizzazzjoni, il-ġustizja soċjali u l-iżvilupp sostenibbli semma l-fatt li f'Malta bdew jitfafqu assoċjazzjonijiet li fihom tista' tkun membru u tikseb mod legali is-sustanza tal-kannabis. U spjega l-fatt li l-liġi Maltija tesiġi li dawn l-assoċjazzjonijiet jridu jaħdmu bi-skop li m'għamlux qlieħ u mingħajr ma jirriklamaw lilhom infushom u suċċess minnu għal-liġi Maltija. Spjega li l-enfasi fuq it-tnaqqis tal-ħsara, inkluż konsiderazzjonijiet tal-ġustizzja soċjali u l-konsekwenzi negattivi fil-gwerra kontra d-droga jibqgħu essenzjali biex jiġi żgurat li r-riforma tal-kannabis tippromovi l-benesseri tas-soċjetà u tipproteġi lil dawk l-aktar vulnerabbli. Rose iddikjara li r-regolamentazzjoni tal-kannabis għandha tipprioritizza s-saħħa pubblika u d-drittijiet tal-bniedem filwaqt li tipproteġi lin-nies li jużaw il-kannabis minn teddid ġdid miġbur minn industriji mexxija mill-profitti u gruppi ta' pressjoni. Waqt din il-laqgħa tkellem ukoll Martin Ġelżma, direttur tal-programm tal-Istitut Speċjalizzat dwar il-kannabis fl-Olanda, li tkellem dwar relazzjoni bejn ir-riformi tal-politika tad-droga fil-pajjiżi konsumaturi bħal dawk fl-Unjoni Ewropea u l-iżvilupp soċjo-ekonomiku fil-pajjiżi produtturi bħal Marokk. Spjega li jekk kif iktar pajjiżi regolizzaw il-kultivazzjoni u distribuzzjoni tal-kannabis, pajjiżi produtturi u komunitajiet rurali relattivament fqar se jesperjenzaw tnaqqis fit-dħul. Iċ-ċermen eżekuttiv tal-Awtorità Maltija, Leonard Mackay, spjega li Malta talmet minn pajjiżi oħra u mhux se tittollera riklamar u promozzjoni ta' kannabis u se tagħti aktar taħriġ lil persuni ewlenin fl-assoċjazzjonijiet dwar it-tnaqqis ta' ħsara.